Waqt il-programm TX fuq One, Monsignor Victor Grech tkellem dwar kif inbidel il-mod kif tkun ikkonsmata d-droga. Jgħid li l-problema illum hija mifruxa aktar minn qatt qabel. Sirna nafu li l-firxa hija wiesa ma' Malta kollha. Inkluż Għawdex, Kemmuna, kull imkien. Il-ħaġa invadit kull roqgħod ta' Malta. Monsignor Grech tkellem dwar kif ħafna żgħażagħ jidħlu fil-problema ta' droga feta żgħira ta' 14 jew 15-il sena. U tista' tkun kurżità li għal-bidu tidħol f'dan l-isqaq u jista' jkun anki pressure mill-ħbieb li tkun tħalt magħhom għax il-ħbieb jużaw ħafna pressure. Jekk tidħol fi klikka ta' nies li jikkonsmaw dawn l-affarijiet, diffiċli ħafna teqpa f'dik il-klikka biex ma toħux. Jinnajdlek impossibbli. Mill-esperjenza tiegħu, il-ġenituri jindunaw li t-tfal tagħhom waqgħu fil-vizzju wara medja ta' 3 snin. Joħduha bi kbira għax l-idea tal-ġenituri hija li tista' tiġri kulħadd imma mhix lill-uliedi. U allura anke jekk nosserva ċerti kambjamenti u bidliet għax ikunu jidhru fl-ulied, tgħid imma da t-tifel qed jikber jew it-tifla qed tinbidel għax qed tikber jew imma ma jirrealizzawx li kultant meta jindunaw żgħażagħ jkun diġà qabdu trid tan-niżla sew. Id-direttur tal-Caritas appella l-bidla fil-liġi li fi kliemu llum il-ġurnata qed torbot idejn l-imħalfin biex jitfgħu lill-vittmi tad-drogi fil-ħabs. Jgħid li dawn il-persuni għandhom iħallsu għal emilhom b'mod ieħor u għalhekk l-istat għandu jinvesti aktar fir-riabilitazzjoni. Jiena dejjem nemmen li ħafna żgħażagħ m'għandhomx jintefgħu il-ħabs. Għax il-ħabs mhux il-post ideali fejn il-bniedem jista' jirriabilita ruħu mid-droga. Naħseb hija ħela li ċerti żgħażagħ fil-każ nibidlu daqsxejn il-liġi, nirriveduha l-liġi għaliex wara ċertu żmien. Jiena ma naħsibx li l-post tal żagħżugħ illi mhux kriminali fis-sens li mhux qed jorganizza dan ir-reat għandek titfgħu ġo ħabs.